Fl-aħħar ġimgħat, il-ġlied bejn numru ta' deputati fl-Oppożizzjoni Nazzjonalista kompla jranka waqt li qed jinsistu biex jingħataw l-aktar karik importanti fix-xitaw kabinet li qatt irid iħabbar il-kap Alex Borg. Sorsi informati qalu l-One News li ewlenin fost dawn hemm Adrian Delija, Darin Karabot u Beppe Fenekadami u dan aktar x'raġuni oħra wara id-domin mill-kap Alex Borg biex jara kif se jpaċi bl-aħjar mod lil fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista. Dawk ta' Delija qed isostni li huma żiedu ħafna il-voti u ġabu lura eluf ta' votanti nazzjonalisti lejn il-partit wara li kienu astjenow fl-2022. Dawn issa jridu jingħataw spinta fix-xedew kabinet bl-ewwel mira tkun li Delija jinħatar viċi kap bl-akklamazzjoni mill-kunsillieri tal-partit mingħajr ma jkun hemm elezzjoni. Biex dan iseħħ irid jirreżenja il-viċi kap attwali Alex Periċi-Karaxxone li qed jitqies li mhux dinamiku u interessanti biżżejjed. Darin Karabot qed isostni li mhux demokratiku li ma jkunx hemm kontestazzjoni għal karika ta' viċi kap waqt li qed jimbotta biex ikunu il-viċi kap la darba dejjem kien lejali li Alex Borg u kapaċi iżomm lill-estremisti tal-establishment taħt kontroll. Dawk madwar Alex Borg qed jippruvaw jikkonvinċuh biex jistenna ħalli jsiru emendi fl-istatut u tinħoloq it-tieni kariga ta' viċi kap. Sa'attant dawk ta' Beppe Fenekadami għadhom urtati li wara li dawn kienu imwedin il-kariga ta' Deputy Speaker iżda għaddiet ta' dawk ta' Delija li spiċċaw wafqu in-nomina tiegħu issa iridu li jkun iż-żimel tagħhom li jingħata rwol importanti fix-xedew cabinet. L-istess sorsi jisqu li għal dan il-għan qed jappoġġjaw lil Darin Karabot għal kariga ta' viċi kap u fl-istess ħin jinsistu li Delija ma jibqax kellim għal finanzi biex jieħodha Darin Karabot ukoll xi ħaġa li ta' Delija jinsistu bil-kontra u għandu jżomma.